F'pajjiżna tnediet l-ewwel kampanja nazzjonali għat-tibdil fil-klima bl-isem ta' #ClimateOn sabiex issir bidla lejn ħajja iżjed sostenibbli. Din il-kampanja se tkun ibbażata fuq 3 pilastri ewlenin, dawk tal-arfin, tal-edukazzjoni u twassil tal-informazzjoni, fejn se jkunu qed isiru bosta seminars u programmi għaż-żgħażagħ kif ukoll għall-adulti. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt konferenza virtwali fejn saħaq li t-tibdil fil-klima jaffettwa ħajjitna. Qal li fl-aħħar 3 snin il-Gvern Malti ħa diversi inizjattivi sabiex jiġu implementati strateġiji ambjentali differenti. Fost l-oħrajn semma kif is-sena l-oħra tħawlu 21,000 siġra u fl-ewwel kwart ta' din is-sena diġà tħawlu 5,000 oħra. Saħaq li pajjiżna għandu bżonn inaqqas l-emissjonijiet tal-karbonju b'17%. Qal li bħalissa dejjin diskussjonijiet bejn il-pajjiżi biex jiġu fissati miri aktar ambizzjużi fejn l-emissjonijiet jonqsu anki b'55%. Fuq kollox, il-miri il għandna qudiemna żero karbonju sal-2050 huma ambizzjużi ħafna. Bħala gvern qegħdin naħdmu fuq strateġija se nniedu fil-ġimgħat li ġejjin biex bekk nimxu lejn din il-mira iżda jeħtieġ u neħtieġu l-azzjoni kollettiva ta' kulħadd. Fakkar kif waqt il-pandemija kien hemm diversi skemi sabiex industriji differenti jaqilbu l-operat tagħhom li jħammeġ inqas fosthom anki blużu ta' inġenji u vetturi tal-kostruzzjoni li jħamġu inqas. Il-Ministru Aron Farrugia semma wkoll li f'Ottubru ta' sentejn ilu il-Parlament b'mod unanimu għadda mozzjoni li biha ddikjara emerġenza klimatika. Fil-waqt li 4 snin qabel kien fost l-ewwel minn ftit pajjiżi li daħħal qafas leġislattiv dwar it-tibdil fil-klima.